Bħala membru fuq il-bord tal-Ene Malta ħassejt li kien hemm xi ħaġa nieqsa f'dan il-proġett u għalhekk ivvutajt kontra l-kuntratt mal-Electrogas. Dan intqal minn Lara Boffa fl oħra tal-PAC illi saret il-ħamis filgħodu fil-Parlament. After the presentation, hand on heart, when everything was coming together, you had the whole picture, I felt, for me, that something was missing. I could not pinpoint what. And so I couldn't comfortably endorse the preferred bidder. I mean, that is my opinion. I am happy and comfortable with the decision I took. Il-Kumitat Parlamentari dwar il-Kontijiet Pubbliċi kompla diskussjoni dwar l-investigazzjoni li saret fuq il-kuntratt tal-bini tal-Power Station li jingħata lill-kumpanija Electrogas mill-Ene Malta. F'din il-laqgħa kien hemm 4 xhieda li kollha kienu membri tal-bord tal-Ene Malta meta ttieħed dan il-vot f'Ottubru tal-2013. Lara Boffa qalet li waqt il-laqgħat kienu jiddiskutu biss ix-xogħol li sar, iżda fl-ebda dettall. Jikompli tajt li baqgħet membru tal-bord sa Settembru tal-2014 u li ma kienitx id-deċiżjoni tagħha li tieqaf. At that time, I felt that there was something missing, but I couldn't pinpoint what. Min-naħa tiegħu Steve Agius qal li kien sodisfatt bl-informazzjoni li kienet ippreżentata f'dik il-laqgħa tal-2013 u għalhekk ivvota favur. Huwa qal li waqt dik il-laqgħa kien hemm preżenti l-kap eżekuttiv tal-Ene Malta Louis Jordi Majna u d-direttur tal-proġett David Gallia li ppreżentaw id-dettalji kollha dwar il-Power Station il-ġdida. L-ex-chairman tal-Ene Malta Charles Manjon min-naħa tiegħu saħaq li ħadd ma influwenzaħ fuq x'għandu jgħid qabel ix-xhieda fil-PAC għalkemm ikkonferma li kellu kuntatt ma' David Gallia. Jiena il-David Gallia kont ċempiltlu qedlu isma' qedlu inti kont għamilt rapport li quddiem il-PA quddiem il-board, dak il-board li hemm referenza meta kien għamel għalek għax ma kellix kopja tiegħu. Għalli iva u konfermali li kien għamel dak il-rapport, dak biss kienet il-komunikazzjoni. Il-rapport tal-prezentazzjoni. Tal-prezentazzjoni. Jonathan Sherry li kien inħatar fuq dan il-bord mill-ex Ministru Konrad Mizzi qal li waqt dik il-laqgħa kien saqsa domandi tekniċi fuq il-proġett u kien sodisfatt mir-risposti u għalhekk ivvota favur dan il-proġett. Sherry għamel diversi insinwazzjonijiet dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali u kien għalhekk illi l-NAO talab biex fil-laqgħa li jmiss jagħmel kjarifika. Il-laqgħa tal-PAC li tmexxiet miċ-chairperson Derin Karabot bis-sem taż-żewġ deputati nazzjonalisti David Agius u Graham Bencini ġiet aġġornata għat-13 ta' Settembru li ġej.